Matul il-jum tas-Sibt saret l-attività Pet Day bħala parti mill-inizjattivi li l-Gvern qed iħejji sabiex l-annimali, partikolarment l-annimali domestiċi tal-familji Maltin u Għawċin, ikunu aktar inklusivi fis-soċjetà Maltija. L-attività saret fil-ġnien ta' Hastings fil-Belt Valletta f'ġurnata mill-isbaħ b'diversi attivitajiet għal kulħadd fosthom kant, sfin, informazzjoni dwar kif jieħdu ħsieb l-annimali tagħhom u anke n-nies setgħu jaddottaw kelb minn santwarji. Apparti minn hekk kien hemm ukoll attivitajiet tat-tfal fejn il-karattru Fonzu l-Fenek kien preżenti fejn jippromovi l-imħabba li għandna nagħtu lill-annimal. One News żar din l-attività fejn ħal kummenti ta' dawk preżenti. Bosta stqarrew l-importanza li jsiru attivitajiet bħal dawn fejn jippromovu l-benesseri tal-annimali domestiċi. Il-pets huma tista' tgħid parti importanti mill-familja, ġifieri jkun hawn attività organizzata speċifikament għalihom hija importanti ħafna. U jalla jkun hawn iktar minn hekk. Affarijiet sbieħ li tagħmel mal-familja u l-ġurnata sabiħa, veduta sabiħa ġifieri. U mal-annimali u l-iktar ħaġa li nħobb. U sabiħa u hekk. Ħafna vera u atmosfera sabiħa, kulħadd miġbur mal-eżistijaw, speċjalment mal-annimali tagħna, so għandna bżonn iktar attivitajiet iktar bħal dawn. I have a hamster and a fish. And a dog. And a dog. I think it is a great initiative. I'm a tourist here with my pet, and I love it to find all these people here with their pets. Yeah. Attività vera sabiħa, kellu bżonn ħadd ieħor jitħajjar minn dan il-kunsill. ħafna kliepa u ħafna atmosfera sabiħa. Jalla siru ta' spiss, esperjenza sabiħa speċjalment anke l-familja u anke l-annimali jieħdu gost mhux dejjem jibqgħu ġewwa jew dejjem fl-istess post, ikollhom fejn imorru iktar postijiet differenti. Atmosfera vera sabiħa, kienet bżonn juża naħseb. Importanti li ġranet bħal dawn juru li inti l-pet trid vera tieħu ħsiebu, titimgħu sew, toħorġu jekk ikun hemm tip ta' pet li jrid ġirja kuljum, anke l-kura tagħhom. Preżenti wkoll kien hemm is-Sindaku tal-Belt Valletta Olaf Mackay fejn stqar li attività bħal din tippromuovi ħin ta' kwalità mal-familja u l-annimali domestiċi li huma parti mill-familja Maltija. F'Malta l fuq minn 60% għandhom annimal domestiku f'darhom.